Il-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista qed tagħmel li tista' sabiex tevita dibattitu wiċċ imb'wiċċ bejn Bernard Grech u Adrian Delija qabel l-elezzjoni għall-kap. Dan fid-dawl li d-dibattitu jaf ikompli jxaqqaq lil partit tal-Maduma li sofra minn diversi daqqiet ta' ħarta tul dawn l-aħħar snin. Dan ġie rapportat fuq il-Gazzetta The Sunday Times fejn qalu li l-Kummissjoni Elettorali qiegħda tikkontempla l-idea ta' diskussjoni kontrollata bejn il-kandidati. Dan ifisser li l-istess kandidati li jħampqu fuq l-importanza tal-media ħilsa f'pajjiżna ser ikunu qed iwieġbu mistoqsijiet li jkunu qablu fuqhom minn qabel. The Sunday Times kitbet li sorsi fih dan il-Partit Nazzjonalista qalu li d-deċiżjoni jekk isirx dibattitu jew le għadha ma ttieħdietx. Iżda l-Kummissjoni Elettorali tinsab ħerqana biex tevita żbalji li saru waqt l-elezzjoni għall-kap lura fl-2017. Dak iż-żmien il-kontestanti kienu ħadu sehem f'dibattiti varji fejn il-medja kellha l-opportunità ssaqsi mistoqsijiet, xenarju li jaf ma jirrepetix ruħu din is-sena. Is-sorsi tal-Gazzetta qalu wkoll li filwaqt li l-idea ta' dibattitu hija waħda demokratika, fil-verità id-dibattitu se jkun qed iservi biss bħala pjattaforma fejn il-kandidati isibu x-xoqqa f'moxta għal botta u risposta. Sitwazzjoni li s-sorsi ddeskrivew bħala l-aħħar ħaġa li l-Partit Nazzjonalista għandu bżonn wara 3 snin turbulenti taħt it-tmexxija ta' Adrian Delija. Il-Gazzetta kitbet li huwa mifhum li Bernard Grech u Adrian Delija ingħataw istruzzjonijiet biex ma jaċċettawx stediniet għal dibattiti wiċċ imb'wiċċ fuq l-ebda pjattaforma fl-interess tal-Partit f'Tal-Pjetà.